Għandix bżej problemi fajtek. M'għandix bżej problemi. Għaliex, għaliex titabba bi problemi ta' xaħat tiħor? Mela, dik hija mistoqsija li nsaqsi li l-nifsi ħafna, però. Għandix bżej shit in your life. I have a fair amount of shit. No, even mundane shit is shit. Ija, ija, però jien għandi, mela, ħanajlek minn fej bdiet speċa di l-affinita li ngħid il-ħadd ieħor 100% bdiet minn ommi. Ommi, biex waħda mill-ewwel memorji li għandi, Tommy tgħidilna llum ħampinġu iċ-charts ta' Ċiniżi joqtlu n-nies f'Tiananmen Square u morna nipprotestaw Tiananmen Square. Niftakarni darba l-iskola meta kellix xi four kien hemm waħda jisimha niftakarha ċarament. Hemm waħda jisimha Paula li kienet Down syndrome, kont fil-xi grade one jew xi ħaġit. Insomma, u kien hemm tnejn jaqbdu magħha żewġ boys. U somma, u ta' xeba pencil box lil-wieħed. U jien kont inkwitat li għamil ċaħġa vera ħażina u hekk, imma kont vera miġbut lej li nejna li kont vera. Ma' ta' fan xi endorsed. Eh, u għamil għat li l-għamil so għamil t-għamil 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 t-għamil. So, minn hemmhekk isni, apparti li għommi bħalma qabel fuq il-podcast biex ta' adottat u foster jaċi 6-7 minn nies. Veri odd imma. Is it? Ma nafx, għalija kienet il-norma. Għalija kienet il-norma, għalija kienet vera norma. Jifri aħna l-bib ta' dar ma konniex nal-uħ. Ma konniex nal-uħ, lej bil-lejl, binar, whatever. Fiex inti tidħol għanġun, għatma saraqna ħat 1 cent, men għatma daħal għanna xaħat bit xieddidna, għatma ġara xej minn dan. Kienna d-dokumenti. Ma nafu fa' mel-joħrek. Taf, il-katit. Il-katit ħaj, katit ħalwin ħafna, katit ħalwin ħafna. Ġviri, dejjem trabbejt biex tabda sens ċiviku piuttos kbir, però ma nittabba, so, mela, issa iktar li kbirt, iktar sirt diskriminatorju f'minnejn, niddiskriminal minnejn. Sewa, ġviri, bħal Mason, nejnu, għax il-Mason biex ta' l-istoria tiegħu hija waħda ta' eroj. Sewa, naf li veret jimpenja ruħu biex iżom sot u biex ikun kontribut valdu fis-soċjetà, eċetera, eċetera. Jiena nixtieq li nara aktar minn daw tip ta' nies, allura biex ta' nejnu bil-pjattaforma tiegħi ta' ġifieri m'iniex għandna nidirlu l-qortilda. Jiena għandi pjattaforma nista' nsemma li aħni fuq ċerta affarijiet. Blodda tiegħek. U blodda tiegħi, I mean, toħod li naqa' ħin men. So. Qatt li ħalqita jemek. Grazzi tal-li tissegwu l-podcast, grazzi l-dawk kollha li diġà qegħdin fuq il-Patreon tagħna mingħajrkom dax-xogħol ma jistax isir aktar minn hekk jekk inti taħseb li dan kollu li qed nagħmlu b'xi mod valuri u wasiewi f'ħajjitkom inħeġġiġkom titlu fuq il-Patreon tagħna li huwa patreon.com/johnmallija tagħtu l-kontribut tagħkom minnaħa tagħna aħna nwedukom li se nibqgħu sejrin gas mat-tagħna.